Iżreal rebħet il-Eurovision Song Contest 2018 hawnhekk ġewwa Lisbona fil-Portugall. Iżreal dan il-pajjiż rebaħ il-Eurovision Song Contest xejn inqas minn 4 darbiet. L-aħħar darba li rebħu l-Eurovision qabel din id-darba kien 20 sena ilu propju permezz tal-kantanta Dana International l-kanzunetta Diva. Il-kantanta Netta s-siġillat ir-rebħa tagħha f'taqtija sal-aħħar ma' diversi pajjiżi fosthom Ċipru u l-Awstrija. Madankollu kienet Netta li ħallit l-ikbar impressjoni fuq il-popli Ewropej. Waqt li l-Awstrija permezz tal-kantant Cesar Sampson kisbet l-akbar ammont ta' punti mill-voti tal-ġurija, Netta kisbet l-akbar ammont ta' voti mill-pubbliku biex rebħet dan il-konkors li rawh xejn anqas minn 200 miljun telespettatur madwar id-dinja. Fil-fatt kien il-vot tal-pubbliku li qaleb ir-riżultat bil-favorita Netta teleb l-isfida taċ-Ċipriotta Eleni Furejra li kisbet it-tieni l-akbar ammont ta' voti mill-pubbliku. Fl-ewwel reazzjoni tagħha Netta tat ħajr għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' diversità. Dwar ir-rebħa ta' Netta hemm ftit xi tgħid, ħlief li ma kienx sorpriża, kemm għal-leħinha, l-interpretazzjoni u l-melodija tal-kanzunetta nfisha. It-tieni post din is-sena intrebaħ minn Ċipru li kiseb 436 punt, waqt li s-sorpriża fis-serata tas-Sibt kienet l-Awstrija li klassifikat fit-tielet post bi 342 punt. Fis-serata tal-bieraħ ma naqassu kol mument ta' tensjoni meta raġel tela fuq il-palk waqt li kienet għaddejja l-wirja tal-kantanta Ingliża u ħadfilha il-mikrofonu minn idea. Wara li spiċċa il-finali tal-Eurovision Song Contest ħabbru bkoll ir-riżultati tas-semifinalu. Malta spiċċat fit-13 il-post, Kristabel permezz tal-kanzunetta Tabu spiċċat fit-13 il-post, il-kantanta l-oħra Maltija Jessica li rappreżentat lil San Marino spiċċat fi 17 il-post biex bekk iż-żewġ kantanti mamluwiex għas-serata finali. Għall-aħħar darba jiena Edward Montebello mill-Lisbona insemmilkom.